L-eks kummissarju tal-Polizija Peter Paul Zammit u l-Ispettur Angelo Gafa kienu qablu li ma jresqux li l-eks kummissarju John Dalli il-qorti. Dan sakemm jinqata l-każ fil-konfront ta' Silvio Zammit li huwa akkużat b'tixħim b'rabta mal-proċess li kellu jwassal għall-bidliet fid-direttiva tat-tabak tal-Unjoni Ewropea. L-Ispettur Gafa żvela dan meta kien qed jidher quddiem il-kumitat tal-ksur tal-Privileġġi tal-Parlament. Dan il-kumitat qiegħed jiltaqgħa wara li f'Settembru tal-2013 il-Kap tal-Opożizzjoni Simon Busuttil kien allega li l-Prim Ministru Joseph Muscat kien indaħal il-Kummissarju Peter Paul Zammit fl-investigazzjoni ta' John Dalli. Meta kien qiegħed jitkellem dwar il-perjodu li fih Peter Paul Zammit kien kummissarju tal-Pulizija, Angelo Gafa qal li kien ħareġ mandat tar-rest għal John Dalli. Gafa żvela kif l-eks kummissarju kien sejjaħ lil John Dalli għall-intervista. Intervista li damet madwar sija u li wara waslet għal diskussjoni bejn Zammit u Gafa dwar x'għandu jkun il-pass il-qudiem. Jidher li minħabba li Silvio Zammit kienet ikun akkużat kompliċità ma' Dalli, l-eks kummissarju kien tal-fema illi wieħed jistenna l-eżitu ta' dak il-każ qabel jipproċedi. Finalment ġejna forma ta' kompromess. Li jiena qbilt miegħu. Is-sur Zammit waħda mill-akkużi tiegħu kienet il-kompliċità ta' korruzzjoni ma' allegatament ma' s-sur Dalli. Allura aħna t-tesi tagħna kienet allegatament dejjem li s-sur Dalli kien qabbad Silvio Zammit biex jagħmel il-kuntatt ma' dawn il-persuni. U allura il-qbil finali bejnietna u ktibtu lill-minuta tiegħi kien ejja nistennew il-proċeduri kontra Silvio Zammit jinqataw. Skont kif jinqataw il-proċeduri naġi xuf il-konfront ta' s-sur Dalli. Fil-laqa preċedenti ta' dan il-kumitat, Michael Kassar, illum kummissarju tal-Pulizija, qal li ma kienx hemm biżejjed provi biex John Dalli jitressaq waħdu u jinstab ħati. Fil-laqa li jmiss mistenni jidher l-Avukat Ġenerali.